fit-tifkiriet nara ħajtek qatt ma bdiet l-idejali tlift ma' żmien u l-ħelsien. Issa bla ma jdum kemm il-pjan kellek mitmum ikollok ċansek li terġa' tgħix mill-ġdid. Tibża x'minni jekk temminni ngħixu l-ħolm li qatt ma kien li tradejt kull meta nsejt li għal min kien jarmik l-ilma jisfen kien jurik imma llum rajt x'in waħdek bqajt li kont dejjem hemm għalik. Jiena l-leħen li hemm fik li tinjurax taħrab minni ma tistax illum wasal il-mument tal-verità. Issa abbandunawk dawk li jridu biss jużawk u ħallew kemm waħdek fid-diffikultà. Jien ħabbejtek u stennejtek biex da żmien nelbuh flimkien li tradejt kull meta nsejt li għal min kien jarmik l-ilma jisfen kien jurik imma llum rajt x'in waħdek bqajt li kont dejjem hemm għalik. Jiena l-leħen li hemm fik għaliex jien dejjem fik hemmhekk u nħobbok hekk kif int għalkemm tradejt u li l-insejt għal min kien biss qed jarmik jien bqajt dejjem nistennik hawnhekk jien bqajt int indunajt dak li tfisser jien għalik. Jiena l-leħen li hemm fik. Thank you.